Każ li jmur lura kważi 18-il sena li beda jinstema' quddiem l-imħallef Consuelo Xerri Herrera dan kif beda ġuri relatat ma' omiċidju li kien seħħ f'Ħallqormi fl-2008. Stephen Caruana ta' 45 sena minn Ħallqormi stess qed jiġi akkużat b'serje ta' reati gravi relatati ma' qtil ta' persuna oħra, każ li seħħ fir-residenza tiegħu. Dan il-każ imur lura għal 19 ta' Diċembru tal-2008 meta il-vittma Neville Baldacchino ta' 28 sena ġarrab feriti serji illi waslu għal mewt tiegħu wara li ġew sparati 4 tiri li 3 minnhom laqtu lill-vittma. It-tir vitali kien dak f'rasu u l-akkużi ta' omiċidju volontarju jistgħu iwasslu għal omor il-ħabs. Fawla 22 il-prosekuzzjoni qed takkuża lil Stephen Caruana illi ppjana u wettaq b'mod deliberat l-att li wassal għal mewt tal-vittma. Bil-prosekuzzjoni tgħid illi jidher li l-intenzjoni kienet ċara anki minħabba li allegatament sparalu f'post abitat. Fil-qorti ġie spjegat li l-ħajja miż-żewġ tagħhom kienet waħda normali sa meta ħadet żvolt tal-lar illi wassal biex il-mara tibda relazzjoni intima ma' Neville Baldacchino, relazzjoni illi nibtet bil-moħħbi tal-akkużat. Nhar 18 ta' Diċembru 2008 il-mara tal-akkużat u Neville Baldacchino kellhom skambju sesswali fid-dar tal-akkużat u martu dan waqt li Stephen Caruana flimkien ma' tfal kien suppost triqet isfel. Fil-ħin u l-mument li Stephen Caruana sema passi u tela fuq kien sab lil Neville Baldacchino. Bl-akkużat jażel li allegatament imur għas-center tiegħu u spiċċa spara 4 darbiet. Intqal ukoll illi wara li kommetta dan ir-reat fuq l-akkużat Stephen Caruana niżel isfel u poġġa l-arma tan-nar fuq il-gradenza. Qisu xejn mhu xejn. Għal Caruana qegħdin jidhru l-avukati Giannella De Marco u Charles Merċieqa filwaqt li l-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Francesco Refalo u Shelby Aquilina mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali.